Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Jiena d-dilja vera u missieri l-bidwi. Kull fera fiha li ma tagħmilx frott jaqtaħħa u kull waħda li tagħmel il-frott jiżbora u jnaddafa biex tagħmel frott aktar. Intom ġan daf minħabba l-kelma li qedtilkom, ibqu fija u jiena nibqa' fikom. Kif il-fera ma tistax tagħmel frott minn nfisha jekk ma tibqax fid-dilja, hekk anqas intom jekk ma tibqux fija. Jiena d-dilja, intom il-frijej. Min jibqa' fija u jiena fih, dan jagħmel ħafna frott, għax mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Jekk wieħed ma jibqax fija, jintrema barra bħal fera u tinxef. Imbagħad frijej bħal dawn jiġbruhom u jixtuhom fin-nar u jinħarqu. Jekk tibqu fija u kliemi jibqa' fikom, itolbu kull ma tridu u jingħatalkom. Din il-glorja ta' missieri li intom tagħmlu ħafna frott u tkunu dixxipli tiegħi.